Il-maġġoranza tad-deputati tal-Kamra mhumiex konvinti mill-ftehim li jagħmel il-Gvern mal-Isptar St. Philip's. Franco De Bono akkuża lill-Gvern li għandu xi ħaġa x'jaħbi. Jekk qed nifhimgħu dax-xeneġġati kollha u ma jridux jieħdu vot, u ma jridu jaġlu u l-Gvern ħajibqa' għaddej xorta, da xi ħaġa hemm. Aħna poplu illi maħniex xwieġ. Kien f'dan il-ħin li Franco De Bono fakkar min huwa s-sit tal-Isptar St. Philip's. Mela jiena jkolli Frank Portelli snin jgħid li f'Malta u l-korruzzjoni. Bniedem qed jgħid mal-erba' tirjieq li f'Malta ħafna korruzzjoni. U jiena nsaqsi. Ma nagħmlux mod. Ma qed nistaqsi Mr. Speaker. Ma nagħmlux mod li da xirikat. Ma nagħmlux mod li Frank Portelli għaf xi affarijiet u qed jirrikatta. Franco De Bono qal li f'dan il-każ jidher li d-deċiżjoni dwar is-St. Philip's ittieħdet minn wara l-kwinti bit moħbija. Di serja ħafna iktar minn hekk mill-li smajna s'issa. Kulħadd jaf da Frank Portelli ma minnu ħabib. U meta jibda dal-okkultiżmu u minn wara l-portieri u ħadd ma jafmi. Qal li l-awtoritajiet investigattivi tal-pajjiż għandhom jidħlu fil-każ. Nappella jekk kienu l-każ illi l-awtoritajiet investigattivi ta' dal-pajjiż jinvestigaw. Jinvestigaw x'ġara minn wara l-kwinti u dal-ħafni dej moħbija. Intant id-deputat indipendenti Jeffrey Pulicino Orlando ikkritika lil min qed jagħti l-impressjoni li l-Isptar St. Philip's jista' jintuża minnu fih mill-pazjenti. Sptar li ilu ma jintuża għal 3 snin sħaħ. Dana sptar devoid of equipment. Dana imbieħ l-equipment kollu. Il-ftit equipment li fadal mill-informazzjoni li għandi tant huwa antikwat li madux issa llum il-ġurnata jista' jintuża fil-maġġor parti tiegħu. Bit-tweġiba d-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru li l-kuntratt jista' jaqa' wara 3 snin ta' kirja, Jeffrey Pulicino Orlando jgħid li l-pajjiż se jkun kostret jixtrih jekk il-kuntratt se jiġi ffirmat issa. Tajt mhux xi ħadd imbagħad in his right senses mhux ħajerġa' jikkonsidra hekk jonqos issa. Nirdoppjaw l-sodod, nirreabilitaw, nġibu f'state of the art u mbagħad nerġa' ntuħ lura l-istit. Fodda nkunu marbutin. Irridu nixxuh bil-forsa l-isptar. Pulicino Orlando temm jgħid li ma jistax jifhem kif fl-istess waqt li l-Awtorità tal-Mediċini għandha problemi finanzjarji serji, il-Gvern se jberbaq 12 miljun euro f'entità privata. Hemm ċertu ordnijiet tal-pinnu li ma jistax isiru għax il-Medicines Authority għandha problemi kbar finanzjarji. Possibbli li aħna qegħdin nikkonsidraw l-infiq ta' miljuni ta' euro fuq dan il-proġett li iva jkollna ngħidu iva. Mhux qed isir b'mod trasparenti.